Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Romani 6 naqra l-ewwel 14 vers, okay? Mela le. Li ħanaqraw, infatti, Pawlu għadu kif għallem fil-kapitli ta' qabel li aħna ġustifikati bil-grazzja tal-Alla. Alla jaħfirna mhux għax ħaqna imma abbażi ta' sakrifiċċju li seħħ fuq il-Kalvarju u hemmhekk minħabba l-opra ta' Kristu li aħna maħfura. Tajjeb? Allura Pawlu nkwetat li ma jmux jiftijem li la darba li jaħfrinnax Kristu miet u kienu xoxtat, allora nistgħu nibqgħu fid-dnub, nistgħu nkomplu nagħmlu dnub. Ma Pawlu ħajttakilja del-problema li tinkwieta ħafna nies. Għattifhem meta aħna nxandru l-Vanġelu, n-nies jgħidulna mela nistgħu nagħmlu rridu, nistgħu nkomplu nidimbu. Pawlu mhux qed jgħid hekk, okay? Ħanaqraw. Rumani 6, vers 1. X'ingħidu mela? Nibqgħu fid-dnub biex doktor jew tiżdied il-grazzja? Alla ħares. Kif nistgħu aħna li mitna dnub nibqgħu ngħixu fih iżjed? Ma tafux li ħafna minna li konna mamdin f'Ġesu Kristu konna mamdin fil-mewt tiegħu. Għalhekk aħna mitfunin miegħu bil-mamudija fil-mewt. Biex bħalma Kristu qam mill-imwiet bil-glorja tal-Missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Għax hekk sirna ħaġa waħda miegħu fix-xebħ tal-mewt tiegħu, hekk ukoll inkunu fix-xebħ tal-qawmien tiegħu. Billi tafu dan, l-bniedem qadim tagħna kien mislub miegħu biex il-ġisem ta' dnub jinqered biex ma naqdux aktar lid-dnub. Għax min miet u meħlus mid-dnub. Issa jekk aħna mejtin ma' Kristu, nemmnu li qed ngħixu wkoll miegħu. Billi nafu li Kristu wara l-qam mill-imwiet ma jmut qatt iżjed. Il-mewt ma ssaltanx iżjed fuqu. Għax li miet darba għad-dnub imma li ħaj għal Alla. Hekk ukoll intom qisu wkoll ruħkom mejtin tas-sew għad-dnub. Imma ħajjin għal Alla f'Ġesu Kristu sidna. Tħallux mela dnub isaltan f'ġisimkom li jmut biex tobduh fix-xewqat ħżina tiegħu. Lanqas tagħtu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu għodda tal-ħażen għad-dnub. Iżda tagħtu lilkom nfuskom l-Alla bħala ħajjin mill-imwiet u l-membri ta' ġisimkom bħala għodda ta' ħaq jew għodda ta' għajxien tajjeb għal Alla. Għax id-dnub ma jsaltanx iżgħet fuqkom għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Amen. Kieku Alla ħallija fidejna biex nittrattaw miegħu fil-bidu, ngħidulhom li ħaffrinna dnubietna u daqshekk. Li ma rridx imur l-infern. Imma Alla dan l-arranġament ma jaċċettax. Alla ċertament jaħfrinna, imma aktar minn hekk irid taqaddisna. Irid li l-dnub ma jibqax ikkakmat magħna. Imma li nitalmu kull ma jmur illi nitalmu niġġildulu u nirpulu. Ġifieri mal-grazzja illi Alla tagħna li bija aħna ġustifikati, li bija aħna dikjarati ġusti u liberati minn kull kundanna minħabba Ġesu Kristu u s-sakrifiċċju tiegħu, ma dik l-istess grazzja Alla jagħtina grazzja supplementarja, grazzja fuq grazzja biex aħna mhux biss maħfurin imma nitalmu nirrenjaw fil-ħajja fuq il-ħażen tagħna nfusna. Ġrak huwa l-programm li Alla għandu qudiemna u l-kol kemm aħna involuti fih. U l-kol kemm aħna nifhmu napprezzaw illi
Din hija l-imħabba tremenda ta' Alla lejna, illi mhux biss ħaffrinna u ħallina neutrali, imma jridna illi jagħmel minna qaddisin. Li jagħmel minna nies ġusti. Nies miftumin jew iddivorzjati minn kull prattika u forma ta' dnub. Dak huwa l-ideal li lejh irridu nimmiraw. Però tafu intom illi kultant forsi xogħod minna aktar mill-oħrajn ninstarmu fid-dnub, nitħabblu. Nibqgħu maqajn, nitlu qisu f'ċertu gandot li ma kunx kapaċi noħorġu minnu u l-kuxjenza tiegħek tibda tkabrek u takkużak u tgħidlek mhux suppost qiegħed f'din il-qagħda, suppost inti qed tirrenja fil-ħajja permezz ta' Ġesu Kristu. U allura llum irrid inkellimkom dwar xi protezzjoni Alla tagħna kontra d-dnub. X'ħarsien Alla ipprovdilna biex attwalment flok ma d-dnub jirbaħ lilna aħna nirbħu lilu. Meta nitkellmu dwar id-dnub, nafu x'qed nitkellmu fuq il-ksur tal-liġi t'Alla. Il-ksur tal-liġi t'Alla. Kull ksur tal-liġi huwa dnub. Alla tagħna il-volontà tiegħu u riena x'rid minna. Għadni kif qrajnija dal-għodu illi m'għandna niddejnu xejn ma' ħadd ħlief nħobbu xulxin għax min iħobb il-ħadd ieħor wettaq il-liġi. Ġifieri nafuha fl-essenza tagħha Alla jridna li nixbħuh u imħabba u aħna rridu nitalmu nħobbu bħalma ħabbu. Da tkellimna fuq il-ġimgħa l-oħra, l-evidenza, il-turija li aħna ta' Alla, li aħna ninsabu fil-saltna tiegħu hija proprjament l-imħabba sinċira u l-imħabba dejjem doktor fina tajjeb lejn il-proxmu tagħna, lejn Alla li ħalaqna, lejn kelmtu. Il-fatt li aħna kapaċi u nsiru aktar qalbina u aktar koraġġużi biex ninvestu f'ħadd ieħor. Flok ma nagħlqu fina nfusna, nintilfu f'ħadd ieħor. Nkunu kapaċi nonfqu u nintefqu għal ġid ta' ħadd ieħor. Id-dnub però ifixkilna jew jisromna milli nimxu f'din it-triq. Meta inti qiegħed tħaddan jew tħalli d-dnub, taħmel id-dnub fik, dak id-dnub ħajfixklek milli inti tkun kapaċi timita lil Alla u timxi fl-imħabba. Bħalma hu ħabna u tal-libnu biex ikun il-mezz tal-maħfra għal dnubietna. U allura rrid inkellimkom iva dwar il-protezzjoni li Alla fit-tjubitu u Alla fil-fedeltà tiegħu provdilna biex aħna attwalment inkunu imħarsa mid-dnub. Xi ħaġa li n-nies fl-antik David u sħabu kantaw dwara u kienu jafu xi ġifieri li tkun imħares mid-dnub. F'waħda mill-poeżiji li ħallewlna Salm 91, infatti jiċċelebra din il-protezzjoni mid-dnub. Jiċċelebra u jgħannija billi jgħid min jgħix fil-ken tal-għoli, min ifittex illi ikun isib ir-rifuġi tiegħu falla l-imbierek, jammar għad-dell ta' dak li jista' kollox. Salm 91. Jiena ngħid lil mulej int il-ken u l-fortizza tiegħi. Fejn huwa l-ken tagħna, fejn hija l-protezzjoni tagħna? Falla nnifsu. Falla nnifsu. Int il-ken u l-fortizza tiegħi, Alla tiegħi fik nittama jien. Tassew Alla jħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Ma nistax noħduhom letteralment dawn. Għaliex? Għaliex mill-mart tal-mewt mutu. David miet, sabu mietu, aħna wkoll mutu. Mhux qed jitkellem sempliċement fuq affarijiet fiżiċi, affarijiet li jgħaddu. Imma affarijiet wisq aħjar minn hekk. Jeħelsek mill-mart tal-mewt u jagħtik brixu taħt ġwien ħajħ, issib il-ken. Is-sewwa tiegħu tkun it-tarka u l-korazza tiegħek. Bħal soldat li għandu t-tarka biex jiddefendi lil nnifsu, għandu l-korazza biex jagħti l-partit vitali tiegħu u joħroġ għall-battalja bil-qlubija. Għaliex? Għax għandu l-protezzjoni. X'inhi l-protezzjoni tagħna? Is-sewwa tiegħek, ir-righteousness illi Alla libbisna biha.
Alla ta' il-sewwa ta' Kristu taħlilna, libbisna bih. U allura kapaċi issa għandna ħanidwek il-pedament biex attwalment nibdew nkunu nafu u nużaw il-protezzjoni sħiħa li Alla għandu għalina kontra d-dnub. Int ma tibżax mill-waħx tal-lejl, lanqas mill-vleġġa li tittajjar binar. Għal darbohra ma jistawx naħduha literalment li hemm xi vleġġa għaddejja. Mill-perikli spiritwali tagħna kollha, Alla kapaċi u iva u hekk qiegħed jafferma illi jipproteġina. 1000 ruħ jaqa' ma' ġembek u 10,000 fuq il-leminija tiegħek, iżda l-pesta ma tesaħx lejk. Inda biss taraħ b'għajnejk u tara il-ħlas li jieħdu l-ħżiena. Bħalma il-ħżiena li jimxu u jawru fid-dnub u jieħdu pjaċir bih fl-aħħar mill-aħħar jieħdu l-ħlas tagħhom. Jieħdu l-kastig dovut lilhom minn Alla ġallu ġust. Daqshekk ieħor hawnhekk qed jgħid. Il-Kristjan da jarah b'għajnejh imma ma jġarbux. Għax huwa mħares minn Alla. Alla huwa l-korazza u it-tarka tiegħu. Allura jridu nibdew minn hawnhekk. Aħna bħala evanġeliċi u aħna li il-għajna il-bxara tajba dwar Ġesu Kristu. Ħabbejna lil Ġesu Kristu. Nafu xi preġju, x'eċċellenza u għalina. Li huwa salvatur adekwat, salvatur totalment kwalifikat biex jisalva għal kollox. Mhux sempliċement il-maħfra għalkemm hija barka tremenda u tal-għaġeb. U minn hemmhekk jridu nibdew bil-maħfra gratis, bil-maħfra b'xejn, illi għallatina għax ħallas għalija Kristu. Mhux biss il-maħfra, imma wkoll illi narfu illi Alla jridna li nkunu totalment iddedikati għalija. Protetti mid-dnub. Bdejna bela billi talna f'din il-vija evanġelika, f'din it-triq illi ta' libertà, triq ta' libertà. Meta Pawlu qal tkellem kontra l-emejjel tan-natura midimba, s-sokor, l-idolatrija, il-faħx, il-gideb, l-lejra, l-mibeda. Mbagħad jgħid il-frott tal-ispirtu huwa totalment differenti, il-mħabba, il-ferħis, l-jemit, l-ewwa, tieba, manswitudni, il-mħabba, kontroll fuq innifsek, kontra dawn m'hemmx liġi. Kontra dawn affarijiet m'hemmx liġi. Alla qed taħlik liberu biex timxi f'din il-vija. Għaliex? Għaliex aħna disċipli ta' Ġesu il-xuxtat. U di tagħmel differenza kollha. Aħna radikalment differenti minn nies oħra għaliex ninsabu issa maqudin relatati intimament ma' sit u salvatur tagħna li mhux bismiet imma huwa xuxtat għal ġustifikazzjoni tagħna. U la darba aħna ġustifikati, la darba Alla għata is-sentenza favur tagħna u tagħna il-maħfra magħha ċertament sejtina wkoll illi nimxu b'suċċess fit-triq tal-Qudusija. U allura iva, Ġesu il-xuxtat aħna imħarsa u protetti mid-dnubiet gravi u mid-dominju tad-dnub. Id-dnub illi qabel konna nomu fih. Konna ninġarru bħal fħammira minnu. Il-kurrent konna ħalluh ma stajniex nirreżistu. Ki joġobna. Issa il-folja nqalbet totalment. Għaliex? Għax Kristu, ir-re tagħna, is-sultan tagħna, narfuh li għandu awtorità fuqna. Għandu awtorità fuqi biex jidderiġi u jmexxili ħajti pass kuljum. Kristu qiegħed isaltan fil-qlub tagħna. Qabel konna taħt il-liġi, imwerrin nafu fina nfusna illi ħaqna l-kastik. Ma għadniex taħt il-liġi. Issa il-qagħda tagħna quddiem Alla mhijiex dipendenti fuq kemm jien jirnexxi li ngħix tajjeb. Il-qagħda tiegħi quddiem Alla hija ddikjarata li waħda permanenti, waħda li l-mewt, l-ħajja, l-anġel, l-prinċipati, l-aks, l-sejf, l-ġuħ, l-pesta, xejn ma jista' jifridna mill-imħabba ta' Alla manifestata fi Kristu Ġesu ibnu.
U allura din il-punto di partenza. Ħanidilqu minn hawnhekk il-fatt li Alla laqana. U Alla qed jgħidilna rridkom illi matul ħajjitkom issiru aktar u aktar tixbħu lill-Imgħallem tagħkom. U dan huwa l-programm qudiemna. Il-fatt li issa m'għadniex taħt il-liġi imma qegħdin taħt xi ħadd ieħor. Ġesu stess qal ħudu l-madmat tiegħi fuqkom. Il-Lut fi żmienu kienu ħin kollu sejrin jitkellmu fuq il-madmat tal-liġi. Għandhom madmat tal-liġi. Però Pietru meta tkellem fil-Konċilju ta' Ġerusalemm qalilhom aħna konna taħt madmat illi la aħna waqas mis-sirrijietna ma konna nifilħu nġorru għaliex. Għax hekk inti tipprova tinogħġob m'Alla billi tobdi l-liġi fis-sens li isma' mula issa mela ħaqni nkun salvat għax qed nobdik tant. Qed tifhem? Pietru qal illi la aħna waqas mis-sirrijietna ma konna nifilħu nġorruh. Ġesu flok dak il-madmat li jikkundannana qed jgħidilna ħudu l-madmat tiegħi fuqkom. U talmu minni. Aħna qegħdin mexxin. Mhux sempliċement skont it-tagħlim ta' xi ħadd li jgħix u miet u spiċċa. Bħal Maomettu, bħal Konfuċju, bħal fundaturi ta' reliġjoni oħra. Aħna qegħdin mexxin ma' Salvatur irxuxtat. Ma' Salvatur illi miegħu aħna ninsabu f'unjoni vitali. Unjoni li tatina l-ħajja. Rumani 7 vers 4 jgħidilna għalhekk kuti intom ukoll mittu għal-liġi bil-ġisem ta' Kristu biex tkunu ta' wieħed ieħor. Issa nappartinu għal xi ħadd ieħor għal min? Tafu daqsi. Aħna nappartinu għal Ġesu Kristu. Bħalma Marti tappartini għalija u jien nappartini għalija, aħna ta' xulxin, hekk ukoll il-Knisja hija ta' Kristu u Kristu huwa r-ras tal-Knisja. Jagħti l-ħajja lill-Knisja, imexxi lill-Knisja. Mela biex tkunu ta' wieħed ieħor ta' dak li qam mill-imwiet għaliex? Biex nagħtu frott lill-Alla. Pawl qed jgħidilna hawnhekk illi iva bil-relazzjoni bil-għaqda tagħna ma' Ġesu Kristu jirnexxielna illi nkunu protetti mid-dnub. Id-dnub ma jibqax iħabbilna u jfixkilna u jwaqqana bħalma kien qabel. Pawlu diġà qed jindikana mela ħajkun hemm differenza enormi minn mindu konna qabel ma konvertejna għal issa illi ninsabu mixjin f'din il-mixja ta' indiema quddiem Alla. Ftit aktar kmieni Pawlu fil-Rumani 5 vers 17 infatti jgħid illi jekk għal ħtija ta' wieħed Adam il-mewt ħakmet permezz ta' wieħed, aktar u aktar dawk li jieħdu jew jirċievu il-kotra tal-grazzja, irċevinja l-kotra tal-grazzja, Alla tagħna miżura ta' grazzja jew il-kotra, l-abbundanza tal-kotra tagħna. Għaliex? Għax fejn id-dnub kotor il-grazzja tagħna doktor wies aktar. Il-ħażen tagħna huwa vili, huwa mistmer, imma l-grazzja tagħna dejjem tola aktar fuq. Alla jirdomna bil-grazzja tiegħu. U allura dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u l-għotja tal-ġustizzja, u Pawlu qed jgħidilna rċivejnija wkoll l-għotja tal-ġustizzja. Aħna ddikjarati ġusti quddiem Alla. Aħna tlajna l-qorti u Alla li mħallef li fuq m'hemm ebda mħallef ieħor. U laqas hemm awla ta' appell fuq il-qorti ta' Alla għata s-sentenza. U s-sentenza hija favur tagħna, irċivejna l-għotja tal-ġustizzja. Alla jiddikjarana ġusti. Kemm ġusti? Daqs kemm hu ġust ibnu Ġesu Kristu. Dik l-istess ġustizzja ta' Kristu issa hija magħduda hija trasferita fil-kont tiegħi. U allura jiena għandi dan il-bażi sod hawnhekk illi issa kapaċi nsaltam fil-ħajja b'wieħed Ġesu Kristu. Jekk qed tipprova tipproteġi dak nifsek mid-dnub waħdek mingħajr il-relazzjoni vitali, mingħajr ma inti konxjament qed isserraħ qed tiddependi fuq Ġesu Kristu. Illi miegħu bħal żarġun fit-tilja tajjeb qed iżomm ħaj ma jnexxilekx tipproteġi dak nifsek mid-dnub.
Minn hawnhekk iridu nibdew l-aħwa. Dik l-istqarrija famuża li qal l-Apostlu Pawlu. Dik id-dikjarazzjoni jien imsallab ma' Kristu, l-ħajja qadima tiegħi spiċċat. Spiċċat. Tiegħi spiċċat fl-1980. Tajjeb, jiena msallab ma' Kristu, ma dan kollu jien ngħix. Iżda, mekk imsallab miet. Ma kif nitkellem dwar il-ħajja? Jiena msallab ma' Kristu, ma dan kollu jien ngħix, as go. Din issa ħajja totalment differenti. Ħajja fuq livell ola, ħajja ta' kwalità iprem, ħajja li ddum mhux sal-qabar, sal-eternità. Jiena msallab ma' Kristu ma dan kollu jien ngħix, ma mhux jien, mhux jien huwa Kristu li jgħix fija. Xi protezzjoni qawwija, x'ħarsien tremenda għandna kontra d-dnub. Jista' jmissu d-dnub lil Ġesu Kristu? Le. Mhux tal-li ma missux, tal-li Kristu sammar id-dnub tagħna mas-salib. Sammar id-dnub u difnu fil-qabar miegħu. Dina pożizzjoni tagħna. U allura iva, kapaċi ngħidu illi jien bl-għajnuna u bil-grazzja li Alla jissupplixxi kontinwament fil-ħajja tiegħi. Kapaċi nagħleb id-dnub. Kapaċi nipproteġi lil nifsi mid-dnub. Rumani 6 vers 13 jgħidilna għatu lilkom infuskom lill-Alla. Dan huwa issa il-loġika tagħna. Jekk Alla tagħna lill-ibnu l-ola u l-aħjar li kellu, ma setax tagħna aħjar minn hekk, vera? Ma lissa għatu lilkom infuskom lill-Alla bħala ħajjin mill-imwiet. Għal darbora tgħidilna mittu, issa għandkom ħajja ġdida, ħajja tal-rixxox ta' Kristu fikom. Ħajjin mill-imwiet u l-membri ta' ġisimkom għatuhom bħala għodda ta' ġustizzja għal Alla. Għodda ta' ġustizzja. Il-Alla se juża idejja, saqajja, riġlejja u id-dnejja, l-intelligenza tiegħi, moħħi, għajnejja, ħalqi, għal glorja tiegħu. Imma semgħu issa xi jgħid Pawlu, vers 17, għax id-dnub ma jsaltanx iżjed fuqkom, għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Aħna dina nħabta naqrawa, għax id-dnub probabbilment hemm ċans jista' jkun illi ma jibqax inaqqas xi ftit. Hekk nħabta naqrawa din. Ma Pawlu araw daqsxejn. Bliema mod kategoriku għaw qed jgħid, id-dnub ma jsaltanx aktar fuqkom. Huwa stat ta' fatt. Huwa stat ta' fatt. Inkunu boloħ jekk aħna inlaqgħu forum u nagħmlu plejtu sħiħ biex niddiskutu iċ-ċirku x'tont jew le. Iċ-ċirku huwa tont. U ma tiddependix fuq id-deċiżjoni tiegħek jew l-opinjoni tiegħek jew il-fehma tiegħek. Iċ-ċirku huwa tont, huwa stat ta' fatt. U Pawlu qed jgħid hawnhekk illi d-dnub ma jsaltanx aktar fuqkom. Id-differenza ġifieri ħatkun ovvja. Se tkun tidher. U għal darb'oħra ngħid illi Kristjan li jibqa' jgħix il-ħajja tas-soltu bejn wieħed u ieħor, jiena I'm sorry. Ma naħsibx hu Kristjan. Għax ikun qed jikkontradixxi l-Bibja. Hawnhekk għandna dikjarazzjoni ċarissima. Il-Kristjan irxu xtat ma' Kristu, bil-ħajja ta' Kristu fih, id-dnub ma jsaltanx aktar fuq. Għax m'intomx taħt il-liġi. Imma taħt il-grazzja. Alla tefana, poġġiena fi sfera ta' eżistenza totalment differenti ma' qabel. Ninsabu fil-grazzja tiegħu. Il-liġi ngħatat permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. U mill-milja tiegħu irċivejna l-kol kemm aħna grazzja kontra grazzja. Ġwanni kapitlu 1. Mill-milja tiegħu mhux tagħna marfa jew kuċċarina grazzja, għarraqna fil-grazzja. Mill-milja tiegħu ċevejna grazzja kontra grazzja. Mu fejn il-baħar u tara l-mewġ ġej. Mewġa kontra mewġa, kontra mewġa, kontra mewġa, kontra mewġa. Ma jaqaf qatt. U hekk hija l-grazzja t'Alla favur tagħna. Ġifieri rridu nibdew biex iva ngħidu illi bħalma d-dnub saltan fil-mewt il-ħajja qadima tagħna, hekk ukoll il-grazzja saltan permezz tal-ġustizzja. Alla qed jgħid illi l-grazzja tiegħi se saltan fuqkom.
Il-grazzja tiegħi se tagħmel differenza. Il-grazzja tiegħi se tiddomina fuqkom, se taħkimkom, se tibdilkom, se titrasformakom fil-mentalità tagħkom, fl-azzjoni tagħkom, fit-diskors tagħkom. Ekku ukoll grazzja salta permezz tal-ġustizzja għal ħajja ta' dejjem araw daqsxejn l-eżitu, r-riżultat meta Alla jikkonverti idawwar il-bniedem lejh. Jibda jgħalmu tal-ġustizzja u r-riżultat finali x'ikun? Il-ħajja ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Għandna diġà l-ħajja ta' dejjem fil-prinċipju tagħha u dik il-ħajja se tsib il-milja tagħha fil-preżenza tagħAlla fil-ġenna. Mela, l-ewwel punt tiegħi minn 5 li għandi llum għalikom. Trid protezzjoni kontra d-dnub, kun naf minn int. Kun naf x'int. Int imqajjem mill-imwiet, tinsab imlaqqam fi Kristu, għandek il-ħajja ta' Kristu, il-passat tiegħek spiċċa u issa inti ħlejqa ġdida fi Kristu Ġesu. B'din il-mentalità, b'din l-attitudni, b'dan l-istat ta' fatt, inti diġà kif qed bil-Malti, bniedem armat, bniedem afżat, nofsu armat. Int afżat, int infurmat, għandek it-tarif kollu ta' xint. Xint, mhux sempliċement bdilt ir-reliġjon tiegħek għax oġbetek iżjed, reliġjon mingħajr purgatorju, jew reliġjon mingħajr indulġen. Le, mhux qed nitkellmu fuq hekk. Qed nitkellmu minn taħt it-tirannija tax-xitan Alla trasferina saltna ta' ibnu l-maħbub li fiha għandna l-maħfra, għandna l-fidwa, l-maħfra d-nubiet u jkompli li għandna ħafna aktar minn hekk. Permezz ta' Kristu Ġesu. Allora ħanaddu għat-tieni puntana. Trid li jkollok protezzjoni kontra d-dnub? Id-dnub tagħna ma jibqax daqshekk ħabbatna. Il-għaliex id-dnub huwa mortifikat, huwa maqtul fl-erq tiegħu permezz tal-Ispiritu Santu. Għażbu miegħi, meta Ġesu għamel bell-imwiet u ltaqa' mad-dixxipli x'qalilhom l-ewwel ħaġa is-sliem għalikom. Ġesu kisbinna sliem u kisbinna wkoll lotja tal-Ispiritu Santu. Fiġġwan jgħidilna nefaħ fuqhom u qalilhom irċievu l-Ispiritu Santu. Ġesu, bil-mewt u l-xox tiegħu immerita għalina l-ħajja. U dik il-ħajja rċivenja permezz tal-Ispiritu Santu li issa huwa residenti b'mod misterjuż ma nafux kif u x'fatta, ma huwa residenti f'kull Kristjan. U allura permezz tal-Ispiritu id-dnub huwa maqtul fina. Huwa maqtul. Bħal meta għandek serp li tajtu daqqa mortali. Tajtu għadu forsi jferfer dembu, għadu qed jirrebella, ma dak is-serp huwa maqtul. Huwa kwistjoni ta' ħin biss biex jieqaf għal kollox. Kolossin 3 vers 5 jgħidilna mewtu mela il-membri tagħkom huwa fuq l-art. X'membri huma ż-żena, l-faħx, il-ġibdiet tal-ġisem, ix-xejwa, ir-rejba li hija idolatrija, qed isemmi dawn ħafna espressjonijiet ta' dnubiet, ta' ribellioni kontra Alla. Kif kapaċi mmewwet il-membri tiegħi fuq l-art? Għax vers 3 jgħid intom mittu. Qed nibnu fuq dik li ġadna. Intom mittu, il-ħajja tagħkom hija moħbija ma' Kristu f'Alla. U allura la darba jiena mitt kapaċi mmewwet. Bil-ħajja ġdida tiegħi kapaċi immewwet il-membri ta' kultant id-dnub naħsbu li għax tant vizzju u dana u missieru hekk kienu wkoll ta' ġifieri u mitwilet tant ma jmux kwadru u dan ħafna affarijiet li aħna drajna ngħiduhom għax tant aħna qalbna maqtuwa. U għadna ma nafux li permezz tal-Ispiritu Santu kapaċi immewtu il-membri ta' ġisimna. Infatti vers 8 jgħid ukoll issa mela intom neħejtu da kollu. Past tense. Qed juża li mod dan diġà għamiltuh intom x'għamilna? Neħejtu da kollu, tmasħin, l-għadab, il-ħażen, il-ħalf, il-kliem mhux xieraq minn fomkom, tiktbux il-xulxin, u l-kompli qed jgħid. Tgħid skużani waħda, però neħejt neħħejna it-tmasħin għadni nisħon jiena
Il-marada t-tellaħħom li. Vera? L-istudenti għadhom jifxluni. Kif qed jgħid kien neħħejnhom dal-affarijiet? Meta inti tibqa' tisħon u tesprimi ċertu korla ġusta, int qed tkun inkonsistenti miegħek innifsek. Qed taġixxi kontra l-karattru vera tiegħek. Qed tiġġib ruħek b'mod illi mhux suppost għax int m'intix hekk. Pawlu qed intidhom neħħejtuhom da kollha. Dammettuha. Il-fdal ta' dnub jibqa' jissara u dik it-taqbida, dik il-konflitt kontinwu jibqa' fina. U ngħidilkom, aktar ma tavvanza f'ħajja Kristjana, aktar tħossu. Aktar issir konxi tiegħu. L-Apostolu Pawlu qal jiena naf il-liġi tal-Alla hija ġusta, tajba, qaddisa, nixtieq nagħmilha. Moħħi huwa favur il-liġi tal-Alla għax naf li hija tajba. Però nsib liġi oħra fil-membri ta' ġismi, tissielet kontra l-liġi ta' moħħi. Kultant niqqabdu nagħmlu affarijiet li ngħidu jien wild is-sultan qed nagħmel hekk. Eru każa, ma tagħmel sens. F'da sens qed jgħidna Pawlu, intom neħħejtuhom da kollha. Jekk naqabad illi għadni qiegħed nisħon jew fil-ħażen, jew fil-ħalf, jew kliem bastas, jew affarijiet hekk. Kun naf li dak qed tagħmlu kontra l-karattru tiegħek, kontra l-karattru vera tiegħek. Rumani 8, Pawlu jkompli jispjegalna fuq din il-mortifikazzjoni, il-fatt li aħna noqtlu u kapaċi noqtlu id-dnub. Kapaċi, għandna r-riżors, għandna l-qawwa mogħtija lilna permezz tal-Ispiritu Santu. Rumani 8 vers 12 jgħidilna. Għalhekk huti maħniex marbutin jew maħniex midjunin lejn il-ġisem jew lejn in-natura midimba tagħna. Biex ngħixu skont in-natura midimba tagħna. Għax jekk tgħixu skont in-natura midimba, intom tmutu. Imma jekk bl-ispirtu tmewtu l-emil tal-ġisem, tgħixu. Kif ħajnexxieli immewwet l-emil tal-ġisem? Il-passjoni, il-rejba, il-ġelożija, il-mibeda, l-indifferenza l-approċ. Kif ħajnexxieli jiena immewwithom dal-affarijiet? Bl-ispirtu. Qegħdin tarawha, jekk bl-ispirtu tmewtu emil il-ġisem. Għandna protezzjoni kontra d-dnub, għandna l-Alla omnipotenti li jinsab jammar fina biex attualment iva noqtluh id-dnub mill-erq tiegħu. Mill-erq tiegħu. Ikompli ngħid għax dawk kollha li huma immexxijin bl-Ispiritu tal-Alla, dawn huma wlied Alla. X'jiġifieri immexxi jew gwidat mill-Ispiritu tal-Alla? L-Ispiritu tal-Alla kif jiggwidani? Billi għatini xi ħolma jew xi ħanċ jew xi frifet fl-istomku tiegħi jgħidli seba' ħodar. Le għaxejn, għax ma nemminix dik, ma nemminix. Alla l-Ispiritu Santu jiggwidana bil-kelma mqazza illi ħallilna. Hawn hija l-gwida tiegħu. U Pawlu qed jgħid li dawk illi jimxu immexxija mill-Ispiritu Santu u ċoj għandhom l-ikbar rispett u reverenza l-iskrittura mqazza. Dawn huma wlied Alla. Ġifieri Pawlu indirettament qed jgħid li hemm nies li jirnexxilhom jimxu skont il-gwida li tagħna l-Ispiritu Santu. Huma nies illi japplikaw għalihom fushom ir-riżors illi tagħna Alla, il-ħila li tagħna Alla, l-qawwa tiegħu, il-seta tiegħu biex attwalment immewtu d-dnub. U ċoħe, Kristjan huwa vvizzjat fi kwalunkwe ħaġa. Vvizzjat li jida jew jikdeb jew huwa morali. Sinċerament, ma nifhimx il-ħaġa, ma nifhimx. Illi tisbalja u taqa' u terġa' tqum u titlob maħfrell Alla. Nifhimha, kulħadd jagħmilha. M'għandix tkun. Imma li tkun vvizzjat f'xi ħaġa huwa sinjal ikraħ, huwa sinjal ħażin. Wasinja ħażin. It-tielet punt illi jenna nirrealizzaw kemm aħna protetti mid-dnub. Il-fatt li Alla issa qed jindirizzana u qed jgħidilna intom ħlejja maħluqin fuq ix-xbija tiegħi.
Alla għandu intelligenza, Alla tagħna wkoll miżura ċkejkla ta' intelligenza, ma aħna intelligenti. Alla japprova t-tajjeb u jobot il-ħażen u kol fil-kuxjenza tagħna. Aħna wkoll magħmulin hekk. Għandna r-raġuni, għandna l-kuxjenza, tajjeb, aħna maħniex kantun, maħniex zok ta' siġra, aħna ħlejja. Maħluqin fiex biegħ Alla. U allura Alla kontinwament jindirizzana u jgħidilna qassu kontra id-dnub fil-ħsibijiet. Għaw. Bħalma l-bniedem jaħseb f'moħħu, jew aħjar f'qalbu, ekku. Wara jridu nżommu qassa kontinwa, jridu nżommu gwardjani biex jassu l-moħna x'qed jidħol f'moħna. Tgħid li din impossibbli. Kapaċi tikkontrolla x'jidħol u x'joħroġ minn moħħok. Tgħid li fejn din fl-iskrittura? Filippi 4. Dak kollu huwa tajjeb, sabiħ, nobbli, ta' fama tajba fuq dawn il-ħwejjeġ aħsbu. Laqgħu naħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ kapaċi nagħmluha. Kapaċi nagħmlu għal darba wara kif nistgħu appuntu permess tal-Ispiritu Santu illi jmexxina, illi jgwidana. Ħsibek biex taħseb ħsibiet immorali, ħsibiet ta' ejra, ħsibiet ta' ifisser ħaġa waħda biss. Il-flok ma qed titmelek innifsek mill-iskrittura, qed titmelek innifsek mill-garbage, miż-żibel tad-dinja. Meta Lut ħarġu mill-Eġittu taħt Mosè u kienu fid-deżert u bdew imaqmu jgergru li għawek ħamutu bil-ġuħ, ħatoqtuna bil-ġuħ li jenna u lillu li jedna u kol. Alla batilhom il-manna. Ħobs mis-sema. Ħobs mis-sema. Sempliċi. Kull filgħodu toħroġ bil-reċipjent tiġbor kemm trid u tiekol. Tafu li xebgħu bil-manna intom. Xebgħu bil-manna. Bdew igergru kien tant ikel tajjeb u misterjuż. Meta Alla jsajjar xi ħaġa jaf isajjara. Vera jew le. U tom xirraw l-ewwel darba qalu di x'inhi. Bil-Ebrajk manna. Għalek semmewa manna, x'ma kulux għaw x'inhi. Dejkluha, ok, tajba. Isom wafers bil-għasel. Wow. U temmina xabaw minna. X'ibdew jgħidu? X'ibdew jgħidu b'moħħhom? X'ħareġ mill-insierhom? Tqażżiżna b'din il-manna kuljum. Tqażżiżna ruħna jom Alla bija. Kemm kienu aħjar fl-Eġittu meta kellna l-kurrat u l-basal u konna nieklu. Temminhom dal-affarijiet inti. Dan aħna. Jekk inti f'moħħok għad għandek il-basal u tittiekol il-basal u tixbab il-basal tal-Eġittu, mhux ħajkollek abtit il-manna. Imma jekk inti qed titma' li ruħek bil-manna tas-sema u nafu x'inhi l-manna vera tas-sema issa, Ġesu qal jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' dak li bagħatni. Jiena ħobs ħaj li nżilt mis-sirietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu xorta waħda. Imma issa jien ġejt biex nagħti ġismi għal ħajja tad-dinja. Jekk qed titma' li ruħek bi Kristu u fuq Kristu. Se jkollok l-abtit il-basal tal-Eġittu. Vera jew le? U allura meta jiena nara Kristjan li huwa letarġiku għażin bla aptit, nafx ġralu? Minix tabib jien ma nafx ġralu. F'moħħu qiegħed l-Eġittu u xewqana l-basal tal-Eġittu. Sempliċi. Alla ta' firrixlek mejda fid-deżert, mingħajr taħbit, mingħajr ma tbati kemm tiġbor tiekol. Dik il-pożizzjoni tagħna. Imma x'jiġri? Aħna nafu li suppost naqraw il-Bibbja, suppost nitolbu, però kultant nagħmlu dal-affarijiet biex imberdu l-kuxjenza tagħna bħalli kieku qed nagħmlu xi ħaġa u aħna nibqgħu għaddejjin issa biħsibijiet mondana, biħsibiet tad-dinja, biħsibiet biex impaxxu lil nfusna. Bħal dak it-tifel. Ommu għazlu Johnny, jaqgħu sraqthom il-toffi li kien hemm fil-vażett. Johnny ma tkellimx, Johnny tikdibx. Ija ma jien kiltu. Ma tafx li dak huwa ser, qaltlu. Għalli la naf ma, għalli ma jienu niekol, kont nitlob il-Alla biex jaħfirli.
U dak il-propjament li nagħmlu aħna. Ovvja li qed titlob u mhux tal-li forsi m'intix tavvanza tal-forsi sejr lura bħal granċ, mhux bil-fors. Moħħok mhux hemm. Moħħok mhux hemm. Għadin xi ħaġa serja. Alla tak il-protezzjoni, il-protezzjoni m'intix tuża. Alla qed jgħidlek assess kontra d-dnub fil-ħsibijiet tiegħek. Jekk pereżempju fil-Kolossin kapitlu 4 vers 2 jgħidilna komplu fit-talb, perseveraw, taqtawx qalbkom fit-talb u wissru fih brat il-ħajr. Dak it-tip ta' talb illi bl-Ingliż ngħidu you mean business with God. You mean business. Mhux qed titlob biex għamilt 5 minuti u jħammor għax issanna l-ġurnata biżla tagħna u xi importani. Ġifieri mistoqsija tiegħi din, il-talb tagħna bħal dak it-tifel? Taf li qed tagħmel ħażen, imma qed tgħid talba. Alla jtik il-protezzjoni u inti tuża bħala skuża. Rumani 13 Pawlu semmi l-ħajja tal-pagani dak iż-żmien. Il-ħajja tal-lum ta' ġifier l-istess ħaġa, isimgħuha. Ħanimxu onestament qisu binar mhux fix-xalar u s-sokor. Mhux din hija xalar, sokor, paċivil, nidu bazz, mhux dik il-ħajja. Le, ħanimxu onestament, mhux fix-xalar u s-sokor, mhux fiż-żena u d-baħrid. Mhux fil-ġlied u lejra. Mela fiex, ilbsu lil-mulej Ġesu Kristu qed jgħidilna. Din ma nifhmuhiex għaliex illum b'kompetizzjoni nisa u rġiel minn qaċċat l-iżjed, vera? Minn qaċċat l-iżjed. Allura ma nifhmuhiex din. Il-nisa ta' dakinhar anke f'klima sħuna bħal tagħna kienu bil-ħwejjeġ kienu jitgħattew kważi kollox. Kważi kollox. Meta tgħidilna ilbsu ma' Ġesu Kristu, qed tgħidilna ħallu l-Kristu jiddi fikom. Ħalli Kristu jiddi fikom. Tatux ħsieb għal ġisem jew aħjar tippjanawx kif ħadd tissodisfaw il-passjonijiet tagħkom biex taqtaw x-xewqat ħżiena tan-natura mid-dimba tagħkom. Ħafna drabi dnub nippjanaw l-aħwa. Ħafna drabi dnub nippjanaw bħal ma għamel Abram illi diġà kellu s-setilat f'moħħu illi jekk jiġi daru mal-ħajt u kienu ħdulu l-mara għax il-mara tiegħu kienet apparentement sabiħa. Mara ħelwa Sara. Ftiem mal-mara tiegħu u għalilha ħajt illi inti joħti. Kien miftija għamilha darba, ma titwemmix reġa' għamilha darba oħra ma' Abimelek, għamilha mal-Farun, għamilha ma' Abimelek. U ħarġilha ħaġeb it-tifel tiegħu ħareġ għal missieru għax għamilha hu wkoll meta kiber. Id-dub jinteret. Il-punt tiegħu dan. Qed tippjana li tibqa' fit-tnub. Isek tant drajt f'dik il-vija illi m'għadu xi kibdek. Alla tgħidilna qassu kontra id-dnub fil-ħsibijiet tagħkom. Imma wkoll punt ieħor, ir-raba' wieħed issa. Evitaw l-okkażjoni għad-dnub. Evita l-okkażjoni. Aħna maħniex siġar. Is-siġrek ħawwilta il-matab tibqa' jekk ma jgħaxluhiex. Imma hija weħedha mhux qed trabbi s-saqajn titlaq. Aħna għandna par saqajn u tista' tevita dnub u ħafna drabi is-soluzzjoni sempliċi mhix it-talb u naf xi ngħid mhix li titlob li tevita. Eżempju ċkejk għandikom. Meta ħafna drabi ninsib li ninqabad f'kumpanija fejn kulħadd qiegħed itaqtaq u jfesfes u jgħid kontra l-proxmu tiegħu, inwerrab. Għax hemmhekk għandi t-tentazzjoni li jiena se nfesfes bħalma qegħdin jagħmlu huma. Meta Giuseppi kien fid-dar ta' Potifar u l-mara tiegħu bdiet timxu u bdiet tħajru biex jagħmel l-immoralità magħha, Giuseppi ħaħsib li ma jkunx fil-preżenza tagħha.
Kultant diffiċli, għax jekk inti tgħix qed taħdem ma' nies fuq il-post tax-xogħol li dawn trid jew ma tridx qegħdin hemmhekk. Però l-aħwa naraw kif nistgħu nevitaw id-dnub. L-ewwel Korintin 6 Pawli jgħid x'inhu? Anzi, vers 18. Aħarbu ż-żena jibda biex jgħid. Aħarbu ż-żena, dan huwa aħarbu ż-żena. Film żieni, konverzazzjoni żienja, aħraba. Warrab. Kull dnub li l-bniedem jagħmel barra mill-ġisem, kull dnub li jagħmel il-bniedem, skużawni, u barra mill-ġisem, imma min jiżni jidneb kontra ġismu stess. X'inhu? Ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu li qiegħed fikom, u li jintom għandkom minn Alla u li jintom minnhomx ta' konfuskom. Aħna kull wieħed minna u korporalment it-tempju tal-Ispiritu Santu. Ħanfakkarkom fis-sura tal-Lut fi żmien Makkabej 200-300 sena qabel Kristu għaddew minn il-Lut għaddew minn perjodu diffiċli ħafna. Selewċidi daħlu f'pajjiżhom u Antjokju Epifani darba offra ħanżira fuq l-art tal-Ġerusalem l-aru każa tal-aru każijiet. U l-Lut tant imbagħad iddejqu u għalulhom issa xabbajtuna sal-ponta tan-neħerna. Għax issa niġġistulna t-tempju. Kellhom da t-tempju magnifiċenti sabiħ binja fejn kienet issir qima Alla. U għamu kontra Ġuda l-Makkabew li laqmuh il-martell. Tajjeb mexxa rvel kontra dawn l-invażuri u ħelsu minnhom. Ħelsu minnhom. Fost ħafna tbatija, fost ħafna mwiet. Imma ma sapportewx li t-tempju tagħhom ikun imniġġes. Issa araw taħsbux bħali. Dak it-tempju imbena u twaqqa għal ta' darbiet. Spiċċa. Illum għal għandu tempju u dak tempju aħna. Il-fidi. Id-disċipli ta' Ġesu ma' tempju. Taħseb inti li bħal mal-Makkabej ħadwa bi kbira meta niċsulhom it-tempju. Alla ma jħodux bi kbira meta inħallu it-tempju tagħna jkun imniġġes bit-tnub. Kif innitsuh? Kif innitsuh? Bil-attitudni jew l-atteġġament mondan bil-ħsibijiet tad-dinja li aħna ħallu jinfluenzawna. Ġabu 4 jgħidilna janis adulteri. Ma tantx komplimentu sawek li l-Kristjani jgħidilhom adulteri. Illi bażikament aħna l-arusa ta' Kristu. U meta arusa ma tkunx fidila, hija xi ħaġa serja. Tkun adultera. U ġabu qed jgħidilna hija nies adulteri, spiritwalment adulteri, ma żommux il-fedeltà tagħna ma' Kristu. Ma tafux li l-biberja tad-dinja hija l-għadu ta' Alla? Il-biberja tad-dinja ġifieri li inti tħobb id-drawit tad-dinja, tħobb il-ħsibijiet tagħha, tħobb l-istili tagħha, timxi mal-kurrent. Li ma tkunx kapaċi tirreżisti. L-aħħar punt allura, irreżisti it-tiġrib u rreżisti x-xita. Tkellimna dwar il-xeħta fina d-dnub illi dika rridu immewtuha, tajjeb, immissa rridu nirreżistu it-tiġrib. Ġalbu 4:6 jgħidilna li Alla jagħtina grazzja akbar. Għandna bżonn il-grazzja, Alla jagħtijilna. Għalhekk hu jgħid Alla jaqfilhom lis-supervi, imma jagħti grazzja lill-umli. Alla jagħti l-grazzja però lil min? Il-min jaħseb li huwa qawwi biżżejjed u m'għandu bżonn lil ħadd u l-xejn, li huwa superb bih innifsu, jaħseb li hu xi ħaġa, Alla ma jagħtix grazzja. Ma lill-umli dak li huwa fqir fl-ispirtu u jgħodlu nnifsu bħala fallut spiritualment, Alla jagħnih bil-grazzja tiegħu. Alla jagħmlu sinjur bil-grazzja. Għalhekk ikompli jgħid issottomettu ruħkom għal Alla. Din hija l-kwistjoni kollha. L-aqwa protezzjoni għad-dnub, iva hemm ix-xitan hemm it-tentazzjoni hemm il-natura midimba fina nfusna. L-aqwa protezzjoni issottomettu ruħek għal Alla. Oqgħod taħtu. Oqgħod taħt l-awtorità tiegħu, tippruvax tgħid li jiena kapaċi nikgverna nnifsi. Le, ħalli l-Alla jaħkem fuqek f'kull sens, f'kull ħin.
U x-xitan ma jkunx jista' jmissek. Ix-xitan, fulu l-xitan u jaħrab minnkom. Meta x-xitan taqaflu, jek taqalu mill-ewwel. Ħarġi tantak, u jagħmel big pupazz. Imma jek taqaflu bis-serjetà. Taqaflu bis-serjetà. Ix-xitan jaħrab minna. L-istess tagħlim għandu Pietru meta jgħidilna kunu meqjusin sober spiritualment mhux fis-sakra. Ma nafu fejn qegħdin, nafu f'liema direzzjoni mixjin, nafu fejn naslu. Okay? Kunu meqjusin isru, tkellimna fuqha fil-fatt li jridu naqassu, nibqgħu viġilanti. Għax l-għadu tagħkom ix-xitan bħal il-jun jajat qed idur ifittex il-mijibla. Imma qfulu sħaħ fil-fidi. Sħaħ fil-fidi, qawwijin fil-fidi. U dan hu propjament li tkellimna fuq. Trid protezzjoni mid-dnub, ara kif għandna il-salmista min jgħix fil-kent tal-oli jammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Meta inti għandek dik il-fiduċja f'Alla u tixtieq dik il-komunità. Id-dnub ix-xitan id-dinja ma tistax missek. U hekk għandna allura rroddu ħajl l-Alla talli ta' bilħaq joffrilna jagħtina dil protezzjoni kontra d-dnub. Biex bekk aħna nuru li ta' bilħaq Kristu huwa irxuxtat u renjanti fil-ħajja u fil-qalb tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now